kontu s-sajru koll. Iwa, Kontu kienu sa- jagħmlunna l-ħobza tal-Malti. Najdlek minn hemmhekk u beda. Bdiet minn hemm u baqgħet sejra Sejra. Iż-żaq minn hemm ġitu. Minn hemm. U jaqdu mija fuq iż-żaq jgħidulek x'affar. Jaqbdu mija, ju. Nħossu bullying da kollu. San int għandek zaqqek għalla jberika u koll, Lex, barra biċċinki. Jiena li di ta' żaq hija ossessjoni, jiena żaq iġġenninhom in-nisa ta'. Jina u koll naħseb hija parti Ġrilek. parti mit-teknika. Bħal biex tifhimni għax inti m'għandekx daqshekk żaq bħalna, fimt? Imma meta tiltaqa' ma' mara tkun kabbarija minn quddiem, awtomatikament għajnejk imorru lejn sidira ħafna drabi tajjeb. Kemm it-tfal jaraw nebagħtuhom jordu warek. Fil-każ ta' raġel jiena nkun qed nitkellem f'għajnejhom taf li nħossom in-nisa jħarsu li jżaq. Serjetà qed ngħidlek. Aħjar milli jkollok lebs li kienu. Hekk, jien hekk naħseb. Fil-fatt għamilt stħarriġ wieħed minn tiegħi dak li fuq 5 toqgħod il-borma għaliex jekk Ġifieri fuq 5 toqgħod il-borma. u jekk insib 5 li jgħiduli li ż-żaq hija seksi, Xjentifiku. xjentifikament jiena nkun nista' nressaqa li hija propjament xi ħaġa veru. Kważi emozzjoni. Ħanara. U sinjuri, jiena ninsabaw fuq mill-aqwa rħula mhux hekk ħalluha ma daw l-erba' min nies biex propjament nitkellmu fuq di jara, fuq iż-żaq ħanitkellmu. Għax jien għandi teorija li n-nisa għaż-żaq jiġġennu x'taħseb int? Għaw minna ħabba għaw mill-lew. Sa nkunu nafu għalhekk jgħataw biex nistaqsi. Għandi l-ewwel tnej ara ġejjin. Sorry, sinjura, kemm noħodlok kumment żgħir. Inti favur iż-żaq fl-irġiel jew kontra? Kontra, Toġbokx. ħafna lew. M'eżempju tiegħi Toqgħod attentu. ta' Fejbien. Ta' Fejbien Demiko li daf minnu. Fejbi. Għandu żaq keru. All right, thank you, signora. Grazzi. Għanna waħda. Bonġo, x'ismek? Lucy. Isma' Lucy għax inti der pulita. Bħala żaq fl-irġiel, toġbok jew ma toġbok? Ne, għasek kun Tiegħek pulita. ta' Fejbien Demik. Fejbin Hudan. Dak le, ta' dak ta' net li prezenta fuq il-net. Fejbin. Meta l-aħbarijiet. Le, ma toġbokx. Insomma. U hija mhux kollha xi Le, għed nisuspetta l-nisa ħab ma jħobbazza. Le ma toġobli xejn. Xej. Tal ma jkollix iktar aħjar. Taset. Tar ma jkunlix iktar aħjar. Sadit ejla. Le. Il-Marelli ħab ma toġbuz. Xejn, assolutament ta' xejn. Marelli minn ħamsta, minn erba diġa le. Favur jew kontra żaq fl-irġiel? Żaq. Ma tifhem imma joġbuk biż-żaq jew bla żaq? Bla zaq. Bla All right, mela, sinjuri, m'hemmx tagħmel, issaq tajnija darba l-tejjem. L-irġiel iridu jkunu bla żaq għax skont in-nisa ta' ħalluqa li huma nisa ta' qudiem in-nies ħadd m'għandu jkollu żaq. U minn hawn nara il-kollega. Vantaġġ, Sandri. Ma jena għandi